Ix-xogħol fuq binja f'Taslima li se tinbidel f'ċentru ta' matul il-jum għal persuni bid-dimensja miexi b'pass maġġel. Din il-faċilità ġdida se toffri ambjent sigur, komdu u familjari fejn anzjani bid-dimensja jkunu jistgħu jattendu għal attivitajiet terapeutiċi u strutturati. Iċ-ċentru se jkun jista' jilqa' bejn 15 u 20 persuna kuljum u se jkun mammar b'infrastruttura li tħeġġeġ l-indipendenza, il-benesseri u l-interazzjoni soċjali tal-parteċipanti waqt li jattendu attivitajiet immexxija minn caregivers u infermieri mħarġin apposta biex jassiguraw kura personalizzata u professjonali. L-iskopu li l-anzjani jkomplu jgawdu ħajja attiva fil-komunità fil-waqt li l-qraba tagħhom jingħataw ukoll ftit mistrieħ meħtieġ. Waqt żjara fuq il-post is-Segretarju Parlamentari l-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja flimkien mas-Segretarju Permanenti Renzo De Gabriele u l-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Stiva Ġus osservaw il-progress tax-xogħol li qed isir fuq il-binja. Qed naraw post sabiħ immens, potenzjal qawwi ħafna u qed isir refurbishment b'saħħtu ta' dan il-post sabiex ikollna ċentru tal-anzjanità għad-dimensja li bej wieħed u ieħor ħajkollu madwar 20 ruħ. Il-proġett qed jitwettaq grazzi għal ftehim bejn l-Aġenzija Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità u l-Arċidjoċeżi ta' Malta bħala parti mit-tieni Strateġija Nazzjonali dwar id-Dimensja li tnediet mill-Gvern fl-2024.